Nselmilkom, u nagħtikom merba għat-tieni programm mis-sensiela staġuni tal-passat. Sensiela fejn ser inkunu qegħdinna tuħarsa lejn staġuni mill-passat ta' Rabat Ajax. Illum serna tuħarsa lejn l-istaġun 2005-2006, staġun partikolari ħafna, fejn għall-ewwel darba u l-unika darba fl-istorja tagħna labna fil-kampjonat tat-tielet diviżjoni. Fortunatament, konna għamilna staġun wieħed biss fl-abissi tal-futbol Malti, wara li tlajna bil-playoffs, bi-skwadra żagħżugħa ħafna. Però ejjew nimxu pass pass. Dan l-istaġun, it-tim kien immexxi mill-coach Joe Gerada fil-waqt li Keith Mikallef kien il-captain tat-tim. L-istaġun 2005-2006 kien beda bil-kompetizzjoni tan-knockout tat-tieni u t-tielet diviżjoni. Kompetizzjoni fejn kienu jieħdu sehem it-timijiet tat-tieni u t-tielet diviżjoni. Kompetizzjoni li llum il-ġurnata m'għaddiex issir. Il-kompetizzjoni kienet tibda billi t-timijiet kienu jinqasmu fit 8 gruppi u r-rebbieħ ta' kull grupp jikkwalifika għall-kwarti tal-finali. Wara li kienu telew il-polots tal-kompetizzjoni tan-knockout tat-tieni u t-tielet diviżjoni, Rabat kienu ġew impoġġija fi grupp 4. Flimkien mat-tim tat-tieni diviżjoni Ormi, it-tim tat-tielet diviżjoni Santa Lucia u t-tim tat-tielet diviżjoni Santa Venera. Tajjeb li ngħidu li dan kien grupp diffiċli ħafna. Ormi kienu rebħu din il-kompetizzjoni, jiġifieri n-nokaw tat-tieni u t-tielet diviżjoni kif ukoll il-kampjonat tat-tieni diviżjoni. Fil-waqt li Santa Lucia u Santa Venera għalkemm kienu żewġ timijiet li kienu ġejjin mit-tielet diviżjoni kellhom aspettattiva qawwija biex jirbħu l-promozzjoni lejn it-tieni diviżjoni. Fl-ewwel ħarġa tagħhom Rabat kellhom jintaqgħu kontra t-tim saħħtu ta' Ormi li kif diġà intqal kienu rebħu din il-kompetizzjoni kif ukoll il-kampjonat tat-tieni diviżjoni. Fil-5 ta' Settembru tal-2005, logħba fejn bla dubju it-tim ta' Rabat tim mliżażaħ kien l-underdog. Però, kontra kull mistenni, dawn iż-żgħażagħ rabtin kienu qamu għall-okkażjoni u welbu l-qawwa Ormija bl-iskor ta' wieħed xejn, grazzi għal gowl skurjat minn Christian Muscat. Fit-tieni logħba tal-grupp Rabat komplew għaddejjin bis-serja pożittiva, hekk kif kienu rebħu t-tieni logħba konsekuttiva bl-iskor ta' 3-1 kontra Santa Venera, dan fi 11 ta' Settembru tal-2005. Grazzi għal gowls ta' Adam Smir minn penalti, Kane Side li tajjeb li ngħidu dan kien l-ewwel gowl għal Mekpaj Salih u minn awtu gowl. Sfortunatament, l-aħħar logħba tal-grupp konna tlifna bl-iskor ta' 3-2 kontra t-tim ta' Santa Lucia. Fit-18 ta' Settembru tal-2005. Tim li kien immexxi mill-leġenda rabtija Carmel Buzuttil. It-telfa ta' 3-2 kontra Santa Lucia fissret eliminazzjoni minn din il-kompetizzjoni għat-tim rabti, hekk kif Ormi kienu rebħu l-grupp bil-goal average wara li kienu skurjaw 4 goals iktar mit-tim rabti. Wara li kemm Rabat u Ormi kienu spiċċaw l-ewwel post it-tnejn b'6 punti. Issa niġu għall-kampjonat tat-tielet diviżjoni. Tajjeb li ngħidu li t-tim Rabti kien ġi relegat fl-istaġun preċedenti dak tal-2004-2005 mill-kampjonat tat-tieni diviżjoni. Il-kampjonat tat-tielet diviżjoni tal-istaġun 2005-2006 kien dominat mit-tim ta' Brizebuġa St. Peters li eventualment kienu huma li kienu rebħu dan il-kampjonat. Santa Venera Lightnings kienu ġew it-tieni u bekk kienu kisbu promozzjoni awtomatika. Rabat li kienu spiċċaw fit-tielet post, Sirens fir-raba' post u Santa Lucia fil-5 post kienu ikkwalifikaw għall-playoffs b'ċans li jiksbu promozzjoni għat-tieni diviżjoni. F'dan l-istaġun, il-playoff għal-promozzjoni għat-tieni diviżjoni
kien forma ta' grupp bejn dak it-tim li kien spiċċa fit-tielet post mit-tielet diviżjoni li konna aħna Rabat. It-tim tar-raba' fit-tielet diviżjoni Sajrins u t-tim li spiċċa fil-ħames mit-tielet diviżjoni Santa Lucia. Flimkien ma' dak it-tim li ġie fl-għaxar post fit-tieni diviżjoni li f'dan il-każ kienu it-tim ta' Gżira United. It-tim li eventualment kien sejri l-baħ dan il-grupp kien jitla dirett fit-tieni diviżjoni. Fortunatament dak it-tim konna aħna. Fl-ewwel logħba tal-playoffs, jiġifieri fl-14 ta' Mejju tal-2006, Rabat kienu ntaqgħu kontra Santa Lucia, li kif diġà ntqal dan it-tim kien immexxi mil-leġenda Raf tiegħek Carmel Busuttil. Dakinhar, partita mill-aqwa, Rabat kienu ħarġu rebbieħa bl-iskor minimu ta' 1-2, grazzi għal gol skurjat minn Adam Smith. Fit-tieni logħba tal-playoffs, logħba li ntlabet fit-18 ta' Mejju tal-2006, Rabat kienu reġgħu ħarġu rebbieħa bl-iskor ta' 1-2 kontra t-tim ta' San Pawl il-Baħar, Sajrins, grazzi għal gol li kien skurjat mill-plejer Rabti Darren Galia. L-aħħar logħba tal-playoffs kienet saret fil-21 ta' Mejju tal-2006 kontra dak it-tim li kien spiċċa fl-10 post fit-tieni diviżjoni. Fejn bla dubju din kienet l-iktar logħba importanti għal dan l-istaġun. Fejn rebħa kienet tfisser promozzjoni awtomatika lejn it-tieni diviżjoni wara staġun wieħed biss. F'partita fejn bla dubju ta' xejn it-tim Rabti kien l-aqwa tim fil-ground, Rabat kienu ħarġu rebbieħa bl-iskor kbir ta' 4-1. Grazzi għal doppjetta ta' Adam Smir u gow soħra skurjati minn Joseph Caruana u Darren Galia. Tajjeb ngħidu wkoll li għal din il-partita kien hemm attendenza tajba ħafna mir-Rabtin. U wara t-tisfira finali saru ċelebrazzjonijiet kbar ġewwa l-klabb wara din il-promozzjoni tant mistħoq. Din hija il-klassifika finali hekk kif kienu ntlabu l-logħob kollu tal-playoffs. Kif tistgħu taraw, Rabat kienu rebħu l-grupp 9 punti u b'hekk kienu rebħu l-promozzjoni. Segwiti minn Sajrins b'4 punti, Santa Lucia 3 punti u Gżira United punt wieħed biss. Ta' min jgħid li Gżira United minħabba l-fatt li ma rebħux il-grupp kienu sfaw relegati mit-tieni għat-tielet diviżjoni. L-akbar żewġ rebħiet li konna għamilna fil-kampjonat tat-tielet diviżjoni kienu żewġ rebħiet identiċi ta' 6-6. L-ewwel rebħa kienet waslet fl-20 ta' Novembru tal-2005 kontra Xajra Tornadoes. Meta dakinhar kienu skurjaw Alan Zahra, Darren Galia, Emmanuel Muscat, Jonathan Bezzina u doppjetta ta' Adam Smir. Fil-waqt li t-tieni logħba li konna rbaħna bl-iskor ta' 6-6 kienet intlabet fit 28 ta' frar tas-sena 2006. Fejn dakinhar tliet players differenti kienu skurjaw doppjetta personali. Daw kienu Adam Smir, Joseph Caruana u Christian Muscat. Kontra Zejtun Corinthians. L-akbar telfa li konna għamilna fil-kampjonat kienet dik ta' 12 ta' frar tal-2006 kontra Kalkara. Fejn dakinhar konna tlifna bl-iskor minimu ta' 2-1. Dakinhar għal Kalkara kienu skurjaw Anthony Brignone u Nicolas Gatt. Fil-waqt li Alan Zahra kien skurja il-gowl għal McPies. Il-partiti kollha kemm tat-tielet diviżjoni u l-kompetizzjoni nokawt tat-tieni u t-tielet diviżjoni kienu ntlabu kollha fil-ground taċ-ċentenarju ta' Taqali. F'dan l-istaġun it-tim Rabti kien għamel żewġ akwisti. Dawn kienu il-plejers Mark Buċejja li kien ngħaqad ma' Rabat wara esperjenzi ma' Dinglis Wallows u Żurriq u Adriel Lanzon li kien inaqat ma' Rabat wara esperjenzi ma' Tart u Hibernians. F'dan l-istaġun rajna tliet debutti ta' tliet players li ħarġu minn Nersi Rabtija. Dawn kienu Kane Side, Paolo Ċantar u Eden Wingfield. Il-players l-oħra li labu f'dan l-istaġun kienu dawn Jonathan Nazzopardi, Jonathan Bezzina, Angelo Borch, Dylan Falzon, Alan Zahra,
Joseph Caruana, Christian Muscat, Keith McAuliffe, Adam Smir, Leslie Grima, Emmanuel Muscat, Gwyn Vassallo, Paul Abela, Neil Caruana, James Porch, Darren Galia, Christopher Schembri u Paul Falzon. L-aktar erba players li skurjaw dal-istaġun kienu Adam Smir, Darren Galia, Alan Zara u Christian Muscat. Fil-fatt, Adam Smir kien skurja 19 gowl, Darren Galia 6 gowls u Alan Zara u Christian Muscat kienu skurjaw 5 gowls kull wieħed. Tistgħu taraw Adam Smir kellu staġun tajjeb ħafna fejn skurja 19 gowl. Gowl minnhom fil-kompetizzjoni tan-knockout tat-tieni u t-tieni diviżjoni u 18 gowl fil-kampjonat tat-tielet diviżjoni. Xi ħaġa interessanti li dal-istaġun Adam Smir kien rebaħ it-top scorer tal-kampjonat tat-tielet diviżjoni bi 18 gowl. Tajjeb li nsemmu wkoll li f'dan l-istaġun il-plejer għalbini Jonathan Bezzina kien rebaħ l-unur tal-aqwa plejer tat-tielet diviżjoni. Wieħed ma jridx jinsa ix-xogħol siewi li jagħmel il-kumitat dal-istaġun biex ksibna din il-promozzjoni hekk mistħoqqa. Il-membri tal-kumitat fl-istaġun 2005-2006 kienu dawn. Il-President kien Edni Buġejja, iktar magħruf bħala Ninu mas-Supporters Rabtin, il-Viċi President Amadeo Zammit, il-Segretarju tal-Klabb Mario Grima, il-Teżorier Paul Buġejja u Timothy Schembri, Andrew Kakija u Etienne de Guara kienu membri fih dan il-Kumitat. U b'din l-aħħar informazzjoni ser nagħlaq dan il-programm u nispera li tkunu miegħi fil-ġimgħat li ġejjin biex flimkien nerġgħu ngħixu xi staġuni bil-passat ta' Rabat Ajax. Tislijiet, saħħa u forza Rabat Ajax.